السنة 1979 وال31 مارسو نفس الليل والأكبر فشلة لها 13. F'din is-sensiela ta' programmi jien kont hemm se niltaqgħu ma' numru ta' persuni li 46 sena ilu meta Malta ċċelebrata l-ewwel darba jum il-ħelsien kienu preżenti fil-Birgu. Se nisimgħu lil dawn il-persuni jirrakkuntaw l-esperjenzi differenti tagħhom. Bejn illum u nhar is-Sibt se jkollna magħna nies li fl-1979 kienu jaħdmu mill-qrib ħafna mal-Prim Ministru Dom Mintoff, oħrajn li kienu membri tal-Kumitat Organizzattiv tal-Festi li kienu saru u nies li kienu fil-folla li minkejja l-maltemp 46 sena ilu sfidaw l-elementi u kienu l-Birgu biex ikunu parti minn mument daqshekk storiku. Il-mistednin tal-ewwel programm se jkunu Joe Sherry, membru tal-Kumitat Organizzattiv li ħaħsib il-programm ta' attivitajiet li saru f'Marzu tal-1979 u Marija Camilleri, ex-deputata tal-Partit Laburista li fit-30 ta' Marzu tal-1979 kienet fuq in-naħa tax-xatt tal-Isla qed tirrappreżenta dak li kien qiegħed iseħħ faċċata ħdejn il-monument tal-ħelsien fil-Birgu. Il-temp konna nafuh xhur qabel. Meta tħabbret id-data, attwalment dak in-nar ma kenniex l-internet illum, taqbad tkun taf, imma safenna fina kienu kontattjawna il-NASA u da għalulhom li aktar tkun ix-xita, jiġifieri konna ġabdejna naħsbu. Jiġifieri dakinhar ma kienitx sorpriża għalina li ġejja x-xita. Jiena min-naħa tiegħi kont dakinhar il-Ministeru tal-Edukazzjoni u Kultura. U billi l-festivities kien jaqgħu taħt il-kultura, allura konna mdefsin sewwa. Biss il-Komitat attwali kien imexxi minn Tony Pellegrini li dak iż-żmien kien il-Direttur tad-Dipartiment tal-Informazzjoni, ġifieri u kien jikkoordina kollox. Jien sa fejn kelli x'naqsam l-iktar kien iċ-ċerimonja nnifisha. Hemmhekk fuq il-post, x'ħajġri fuq il-post. Aħna kellna t-tim tagħna tal-edukazzjoni, kien hemm Nalja Andru Ċappara kien hemm imexxiju. U konna stazzjonajna ruħna, aħna u kien hemm oħrajn, fil-bakery tal-Ingliżi, mena. Kien għadhom kif telquha. Il-bakery hija llum fejn hemm il-Mużew Marittimu. Allura dik il-ġimgħa lejlu nar kien hemm nies jaħdmu hemmhekk. U allura l-aktana kien li naraw li kollox postu, nibnew il-palk u l-affarijiet li kien hemm. Imma kienna affarijiet li kienu qed jinkwetawna ftit. Waħda, il-pjazza ta' fuqha kif inhi, żgħira, ċerimonja bħal dik, u kellek dik il-parti tan-naħa ta' fuq il-baħar. All right, saru railing, imma jekk ikollok rax u jitfaw kellna nkwiet. Issa, l-inkwiet kompja jikber għaliex il-popolazzjoni barra l-Maltin kellna xaħta Libjani. Mela, Gaddafi kien għal li ġej Malta, ma ninsawx dakinhar Gaddafi kien il-Gvern Malti finanzjarment speċjalment ħafna bis-seta jiġġieled il-ġlieda tiegħu jew jissieled għax il-kelma jiġġieled hija kera wisq. U wasal fid-29 wasal vapur, hemmhekk kien hemm żewġ vapuri ta' cruise liners, ġifieri, Toletela u l-Garnata, li kienu jagħmlu vjaġġi kull ġimgħa minn Tripoli jibqgħu sejri jiġu Malta, jgħaddu l-Italja u jispiċċaw Marsilja u jerġgħu lura. Issa, wieħed minnhom it-Toletela ġab konna nafu li ġejjin 800 Libjan. Barra l-Libjani li kien hemm kellna ħafna studenti aħna fil-kulleġġ fejn kien l-ex kulleġġ
ta' training ta' ġorni. U dana kellhom biċċaw ġeħta ras dawn in-nies kollha. Fejn ħadd alloġġjahom. U allura ddeċidew li it-toletela jiġib dawn il-800 li 500 kienu tal-kongress tagħhom u xi 300 kienu studenti. Jitrakkawh Laboratory Wharf u jiservi bħala lukanda. U l-istess issa. Inti meta kellek dawk in-numru kbir, fejn ħa taqbad poġġiet 100 prass il-Libjan li kienu ġew Malta. U allura ttieħdet deċiżjoni li dawn impoġġuhom ngħidulhom joqogħdu x-xatt tal-isla. Biss kien hemm il-Maltin ukoll għax aħna kellna nies il-belt, kien qed isiru l-banet il-belt u l-folklor u minn kollox kien qed isir hemmhekk. U allura imma biex ma jħossux li hija l-isla maqtuha mill kien sar bħal bridge magħmur bil-braken li setgħu dak li jkun jiġi jaqsam u jerġa' lura, eccetera. Biss min kien qed jħossib is-sigurtà ħaħsieb li jekk naraw li ħajġej rax dak il-bridge b'xi mod ma jkunx jista' jintuża. Għaliex għax hekk ħajdlulek dawk in-nies il-periklu huwa kbir. Iċ-ċerimonja fil-fatt kienet waħda qasira ħafna. Bħala ċerimonja kien hemm attivitajiet mill-ġurnata kollha ovvjament. Imma fil-qosor kienet fil-11 u 59 minuta qabel nofs il-lejl tinżel l-bandiera Ingliża, f'nofs il-lejl titla l-bandiera Ingliża jagħmel diskors qasir il-President li kien Buttigieg, Anton Buttigieg, jitpoġġew il-fjuri, tinxtell il-fjamma, u mbagħad jitlgħu l-oħrajn ipoġġu l-fjuri, eċetera. Jiġifieri that's it. Imma l-preparamenti kienu kbar u waħda mill-ġeħ ta' ras kienet din l-imbirka xita. Fil-għodu qam xita nizda. U aħna il-pjan kien li npoġġu s-siġġijiet għal VIPs. Mela, ma ħadpoġġi s-siġġijiet għal VIPs tmur il-Foreign Affairs biex jituk kif ħadpoġġu speċjalment dak il-piki dbej. Allura, u imma qegħdin nħallu s-siġġijiet ma ħriġnihomx dik ix-xarra kif kan għamlu. Meta rajna li donnu qed jaqleb it-temp, bdejna noħorġu tas-siġġijiet. B'daqqa waħda tiġi ordni, forget it, kulħadd bil-wifqa. Il-VIPs, kulħadd bil-wifqa. U aħna xi ħadd ħasibha u ħaseb fina biex nqogħdux ninkwetaw fuq ix-xita. Aktar tard sirna nafu li ma kienetx hekk. Mhux hekk biss kien hemm warajja wkoll il-kwistjoni ta' sigurtà. Għax meta bniedem qed bil-qiegħda huwa an easier target milli qiegħed bil-wifqa. Kien hemm imbagħad il-kwistjoni tal-bandiera, ma naħat inżel bandiera Ingliża. U ħitx, Alla jbirek, meċa kollox, l-ewwel ħitx li kellna hija tal-bandiera Ingliża. Jekk wieħed iħares ftit jara l-filmat, jara li x'imdiet tinżel bandiera Ingliża kien hemm daqsxejn ta' għaliex bl-eċitament tiegħu is-soldat Ingliż li kien qed inżel. Flok ma ġibet il-ħabel li jniżżel, beda jiġbed il-ħabel li jtellgħu biha l intendi waħed sakemm daka. Imbagħad kellna imbagħad il-biċċa biex jitellgħu mela telgħu kollox mexa sew u ġejna għal biċċa biex nixelu l-fjamma. Dika kellhom jixeluha George Hajos bħala segretarju ġenerali tal-General Workers Union u kellek l-Prim Ministru ovvjament Mintoff. L-ewwel u hemmhekk kellna daqsxejn kwiet ukoll għaliex dak huwa blat ġebel u biex xita jiżloq u kien daqsxejn diffiċli. Infatti George Hajos xaba daqsxejn diffiċli sakemm tela, imma Mintoff li kien iktar sportiv ma kienx daqshekk. Mela dika xelet it-torċa u kollox mexa sewwa li kellna daqsxejn tarraxxu wkoll, imma da meta spera il-soldati jisparaw da, kulħadd jiġri
biex jiġbor sar għallu għasa kem zammajni, għax wara kienu niftakar batu għalina, tawna medalja kull wieħed, mħabba għada ġibkin id-dar. Mħabba tax-xogħol li għamilna, imma it-wassa ħafna, konna sodisfatti ħafna u Alla jbierek mexa l-affarijiet imxew tajjeb ħafna. Nibda biex ngħid dakinhar jiena kont iltqajt mal-Perit Mintoff wara nofsinhar għax kien għajjat lill-ħbieb għall-ikel u jiena peress li rrid nippreżenta il-programm ta' ċerimonja kelli 700 sena sakemm nitlaq il-barra biex inkun nista' nasal fil-ħin. Imma xi ħaġa li għada u nibqa' noża ġo qalbi kienet illi meta ġejt biex nitlaq il-Perit għannaqni miegħu għadni nsir emozjonata sal-lum. U għalli mur gawdi. Illum jiena l-iktar raġel ferħan li hawn ġo Malta. Għalli naħseb fid-dinja. Niftakar meta mort, jiena kont qiegħda nippreżenta l-programm min-naħa ta' l-Isla faċċata. Dakinhar infetħu bwieb is-sema. Kien maltem kbir, niftakar xita qawwija, riħ kesħa, imma tiskanta. In-nies ma qatawx qalbhom, niftakar kien hemm baħar ta' umbrellel. Kollha jistennew dan il-mument daqshekk kbir ta' meta Malta tassew kisbet il-ħelsien. Min barra din il-folla kbira illi kien hemm li ħonqot kullimkien, kien hemm ukoll id-distanza tal-baħar bej l-Isla u l-Birgu kienet mimlija dajes u qoxxiet tal-baħar kollha imżejna bil-bnadar u ngħidlek li l-atmosfera li kien hemm kienet xi ħaġa li wieħed ma jistax jiddiskrivjaha. Niftakar mbagħad meta beda joqrob nofs il-lejl u dejna naraw il-bandiera Ingliża nieżla minn fuq il-monument li huwa monument simboliku ħafna. U bdiet bil-mod il-mod tiela il-bandiera Maltija. In-nies infexxet fajjat, ċabċib u tajjat viva Malta ħilsa. Sakemm fl-aħħar din il-bandiera żiża tagħna, il-bandiera Maltija, bdiet perper fuq il-monument. Aħna kellna ksibna dak kollu li dejjem xtaq il-Perit Mintoff illi jkollna Kostituzzjoni Repubblikana, Kostituzzjoni illi mibnija fuq ix-xogħol mill-ħaddiema għal ħaddiema. U hawnhekk niftakar ukoll f'kumment illi kien għadda ħabib kbir tiegħu, Lord Mountbatten, li kien tassew ħabib tal-qalb u għenu ħafna anki fil-negozjati illi kienu għaddejjin sabiex Malta tinfatam minn mal-Ingilterra u tieħu rajja f'idejha meta kien sejjaħlu Lord of Peace. Għaliex il-bniedem bħalma huwa Mintoff qatt u qatt ma ried illi pajjiżna ikollu sehem f'xi gwerra, dejjem xtaq illi pajjiżna ikun ta' servizz għal pajjiżi oħrajn, ikun il-medjatur tal-paċi. U għalhekk aħna kburin illi fil-Kostituzzjoni tagħna għandna il-klawsola illi tajt illi pajjiżna huwa neutrali u dak ifisser illi aħna ħadd ma jisserva bina imma aħna nkunu ta' servizz għal ħaddieħor.
Malta.